Ottimisti għaliex jemmnu li l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej, Iż-Żrieraq laqgħu b'entużjażmu lill-membri tal-amministrazzjoni u kandidati tal-Partit Laburista. Meta żaru s-suq ta' Żurrieq, il-kandidati tal-Partit Laburista komplew jispjegaw il-proposti għall-elezzjoni ta' 3 ta' Ġunju. Iż-żieda fil-pensjonijiet u tnaqqis tat-taxxa fuq il-part-time kienu fost l-aktar li ġibdu interess. Iżda iċ-ċittadini mhux dwar hekk biss tkellmu, faħru dak li sar fl-aħħar 4 snin u sostnew li huwa minħabba fekk li jemmnu li l-Partit Laburista se jerġa' iżomm kelmtu. Il-vera għamel miraklu magħna, aħna l-foqra speċjalment. Liema proposti laqtuk l-aktar? Jiena l-iktar li laqtuni ħassli il-gass u żidni l-pensjoni. Għax kollox sejrin tajjeb u jalla nibqgħu sejrin hekk. Ta' xjuħu, għax żiedna u ħafna affarijiet sbieħ, ħafna affarijiet sbieħ. Kollox, għax kull ma jagħmel, kollox tajjeb u jgħid issewwa hu. L-inna ġifiri morru tajjeb bit-transport, għal-kem nużaw u ġveru. Il-pensjoni, għax aħna anzjani ju, ġifiri, pensjonanti, dawk għalina. Il-gas id-daw mawx tajtu għal-kollox ju. Għal-kollox, ħadida. Kollox ħaġibni ju, kollox. Ma nistax immaqdar xejn, x'kollox ħaġibni. Nidem tajjeb ħafnu, jirsisti. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef fisser kif dawn il-laqat mill-qrib ma' ċittadini fl-irħula illi ħafna drabi jsiru mingħajr il-medja jservu ta' opportunità biex iċ-ċittadini Malti jitkellem dwar aspetti differenti. Filwaqt li esprima sodisfazzjon għal mod pożittiv li bih il-kandidati u l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista qed jintlaqgħu mill-pubbliku, stqar li ħafna huma dawk li qed jistaqsu juru interess fuq il-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Fuq kollox tenna li dawn il-laqat huma okkażjoni tajba biex filwaqt li jiġu indirizzati każijiet varji inħarsu l-qoddim għalli ġej. Oħrajn jiġu anke bi problemi tagħhom biex jus tagħhom u aħna ovvjament nisimgħu u nagħmlu anke follow-ups tal-każijiet li jiġu qudiemna, ma l-aktar importanti huwa li nkomplu waslu l-messaġġ li qed iwassal il-Prim Ministru, messaġġ li wassalna sabiex fit-3 ta' Ġunju nagħtu vot ta' fiduċja ieħor lil Joseph Muscat bħala Prim Ministru.